Suġġett ieħor li minn żmien għal ieħor dejjem nitkellmu dwaru huwa dak is-suġġett li huwa marbut mal-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli. Illum fil-fatt ħanitkellmu dwar il-ħidmiet u r-responsabbiltajiet ta' din il-fondazzjoni u miegħi għandi lil Kane Side li huwa Promotions Executive, insellimlek kif inti l-ewwel ħaġa. Sib traffic barra jew kienu dejjem ta' xejn fil-ħod u sħana wkoll. U temperaturi għandhom jolew aktar. Ekku. Ejja nibdew nitkellmu dwar il-ħidmiet tal-fondazzjoni fis-soċjetà tagħna. Forsi sar ħafna xogħol bil-mod il-mod inrawmu wkoll il-persuni li qegħdin f'din il-problema fejn jidħol il-lob. Ekku. Il-ħidma tagħna għandha għan wieħed. Aħna maħniex kontra il-lob rikreattiv per se, xiġifieri li wieħed jilab biex hu pjaċir. L-għan tagħna huwa fejn jidħol meta persuna taqa' għal vizzju. Ħidma li dawn l-aħħar jiem ħriġna pubblikazzjoni fejn qegħdin nuru lin-nies ix-xogħol tagħna f'dak li għandu x'jaqsam il-promozzjoni tal-lob responsabbli, li wieħed jilab b'mod responsabbli. Ftit ilu wkoll ħarġet statistika l-MGA fejn wera li n-nies fl-2015 nefqu 125 miljun euro f'servizzi tal-lob. Iġifieri hija dinja reali u dinja li rridu nieħdu ħsiebha wkoll fiha il-pożittiv tagħha, it-tisħiħ ekonomiku, kulħadd jaf li l-gaming hawn Malta saħħaħ l-ekonomija, imma wkoll irridu nagħtu każ dak il-1%, 2%. Il-kontroll, ikun hemm il-kontroll. Iva, li sfortunatament jaqgħu għal vizzju 1-2% maħniex nitkellmu ammonti kbar li jaqgħu għal vizzju, jiġifieri huwa ammont li jista' jiġi kontrollat. L-għan tagħna huwa li insaħħu r-riċerka li diġà qiegħda ssir, nedukaw b'kampanji edukattivi, għandna programm CSRP, Corporate Social Responsibility Program, li permezz tiegħu noffru alternattiva għall-lob u noffru spalla ta' għajnuna lil min jaqa' fil-vizzju. Aħna nedejna wkoll il-linja nazzjonali Freeform 1777 fejn min ibatim il-vizzju. Ikolkom mhux ħażin telefonat. Iva, min ibatim il-vizzju. Ġenituri jew nkella aktar il-persuni nifisom. Statistika wkoll li ġiet ippubblikata fil-pubblikazzjoni turi li aktar ikonna nies raba u ħbieb li jċemplu ta' dawk maħkumin mill-vizzju milli jkollna il-vizzjati stess. U bekk nippruvaw iċemplu, naraw kif nistgħu ngħinuhom u bekk aħna qegħdin hemm mal-għajnuna wkoll barra mill-dinja edukattiva. Semmejt li l-pubblikazzjoni fil-fatt intkom dal-aħħar battu pubblikazzjoni li turi b'mod dettaljat il-ħidmiet ta' din il-fondazzjoni. Kien hemm għan ovvjament dwar dan li qed titkellem inti. Però ikun hemm il-messaġġ ukoll, ġifieri meta inti qed tgħid aħna rridu naslu fid-djar tan-nies, naħseb pubblikazzjoni u permezz tat-televiżjoni huwa l-aktar mod dirett illi wieħed jista' anke jkun id-dar bil-kwiet qed jisma' jew qed jaqra forsi qed jisma'na u tajjeb illi meta nirċevu tip ta' pubblikazzjonijiet bħal dawn naqrawhom naħalli dejjem nitalmu kif niltaqgħu ma' sitwazzjoni kif qed nitkellmu dwar illum. Aħna qegħdin naħdmu wkoll fuq strateġija medjatika nazzjonali li kif qed tgħid inti sewwa permezz ta' dawn il-pubblikazzjonijiet
permezz ta' dinja soċjali fuq l-internet illum bil-Facebook u Twitter, għeddin inresqu permezz ta' press conferences ukoll. Għeddin nippruvaw kemm jista' jkun inwasslu il-messaġġ li wieħed għandu jilgħab iva għal għalija imma għandu jilgħab b'mod responsabbli. Semmejtlu wkoll is-CSRP. Forsi nistgħu nidħlu aktar fid-dettall dwarha. Iva, il-CSRP stands for Corporate Social Responsibility Program. Dan il-programm aħna natu fondi li laqdiet sportivi, kulturali, mużikali li permezz ta' daw il-proġetti noffru alternattiva għall-logħob. Fondi li jvarjaw bejn 500 euro, jvarjaw bejn 500 euro u 6,000 euro. U bekk aħna nippromovu alternattiva għall-logħob. Wieħed m'għandux jilgħab biss, wieħed m'għandux jaqa' għall-vizzju, permezz li noffru alternattiva aħna qegħdin nagħtu choice, qegħdin nagħtu għażla. Proġetti li jvarjaw, ftaħna l-bottega ta' San Giorgio ħal-Qormi, esebizzjoni ta' wirijiet tal-lob tan-nar, l-Alternative Learning Program ukoll fejn tajna lectures kif wieħed għandu jimmanniġġi aħjar flusu. Proġetti bħal daw li sibna kemm inna naħdmu li joffru alternattiva tajba l-lob. Fejn, mill-forsi mit-telefonati li kellkom, mill-esperti b'mod konfidenzjali li jitkellmu mal-familjari jew mal-persuni li jersqu lejkom. Minn fejn taħseb li tkun bdiet il-problema għaliex kon ħankellmek imbagħad naqdu għalli minn konferenza li għamiltu dal-aħħar ukoll qed tgħidu li wassal minn ġifieri minn logħob ħajwassal għal violenza domestika, ġifieri għandek ħaġa qed tillidja lill-oħra li hija proven, ġifieri fuq il-fatti qed nitkellmu. Ekku, ara il-vizzju tal-logħob iwassal għal problemi varji. Għandek problemi soċjali, persuna ssib problemi fir-relazzjoni tagħha, fir-relazzjoni mal-ħbieb tagħha, ma tkunx tista' tissoċjalizza. Problemi bħal violenza domestika li semmejt inti li huwa riperkussjoni. Problemi finanzjarji. Persuna tant tilab li taqa' għal problemi oħrajn bħal huma l-użura. U problemi wkoll sfortunatament mentali, ansjetà, depressjoni, biża' li inti ikun moħħok il-ħin kollu mhux xi kultant lanqas l-aptit għax anke l-aptit jonqoshom li moħħhom biex jilagħbu. Il-problemi huma varji. Reperkussjonijiet huma varji wkoll fosthom kif semmejt tajjeb inti l-vjolenza domestika. Milux kellna konferenza stampa, ġiet ukoll tintaqa' magħna l-Membru Parlamentari Ewropew Mirjam Dalli, fejn tkellimna fuq il-vjolenza domestika. Il-vjolenza domestika sfortunatament hija t-tielet l-aktar rejat irrapportat f'Malta. Back in March jidhirli of this year, il-Ministru ta' dak iż-żmien Carmelo Abela ressaq il-lista ta' kemm reati. L-ewwel reati hija il-vjolenza per se, it-tieni il-vandaliżmu fuq il-proprjetà u t-tielet hija l-vjolenza domestika. Xat li xawnek nixtieq ikolli programm sħiħ marin ma jippermettilix. Nixtieq li nagħlaq il-fejn issa qed ħares il-qudiem x'se jsir. It-tir tagħna huwa li nkomplu bil-proġetti tagħna, proġetti edukattivi, għandna il-kampanja edukattiva fost it-tfal ukoll tal-Year 4 Primary fejn induru fl-iskejjel ta' Malta u Għawdex permezz tal-maskot tagħna ċipi fejn nagħmlu l-tfal biex nilqgħu kemm jista' jkun il-problema mill-età żgħira. Nixtiequ kif qed inkomplu nsaħħu l-istħarriġ, nsaħħu l-istatistika li saret. Qegħdin naħdmu wkoll fuq rehab center
li sibna li tant huwa bżonn już għas-soċjetà Maltija fejn min ibati mill-vizzju jersaq lejna u nkunu nistgħu ngħinuh anke permezz ta' social workers in-house. Jina nirringrazzjak ħafna tal-informazzjoni li għadek kemm tajtna ħna dejjem inħeġġu lill-pubbliku illi llum għawajnuna għal kollox m'għandhomx għalfejn jaqtaw qalbhom l-importanti l-ewwel pass, once li inti tagħmel l-ewwel pass allura il-problema mhux vera. 1777 u aħna qegħdin hemm mal-għajnuna. Grazzi ħafna u l-kumplament tal-ħidma tajba, grazzi. Mela magħkom it-telespettaturi bħal dejjem aħna wara kull item dejjem ngħaddu għal ftit momenti ta' reklami ibqgħu magħna li xbaqgħan l-aktar mistiedna fil-programm tal-lum.